Ir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja jikkonkludi li l-ex Chief of Staff Keith Schembri indaħal fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija rigward il-każ ta' 17 Black u l-Panama Papers. Il-bord tal-inkjesta kwota x-xhieda tal-evidenza mogħtija mill-ex deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta għal mod kif Schembri kien uża l-pożizzjoni għolja tiegħu sabiex jinterferixxi b'mod dirett l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Skont l-inkjesta kemm Keith Schembri kif ukoll Joseph Muscat kienu strumentali biex imexxu x-xibka ta' impunità li ħolqot l-ambjent tal-assassinju tal-ġurnalista. Valletta fakkar kif kien irċieva telefonata mingħand Keith Schembri biex iwidbu tal-li identifika lil Tomas Group bħala fundatur ta' 17 Black ibbażat fuq sempliċi rapport ta' Times. Valletta kien se jkompli jinvestiga fuq dan billi jinterroga lil Jorgen Fenek, is-sit tal-kumpanija sigrita 17 Black. Ian Abdilla l-ex kap ta' taqsima tar reati ekonomiċi għall il-bord tal-inkjesta li Silvio Valletta ordnalu sabiex waqqaf attentat ta' interrogazzjoni lil Jorgen Fenek dwar il-kumpanija 17 Black. Dakinhar li Times of Malta ħarġet l-aħbar. Wara dan il-bord tal-inkjesta nota li ma sar ebda tentattiv ieħor mill-Pulizija sabiex Fenek jiġi interrogat dwar dan. Ian Abdilla ammetta wkoll li waqt l-inkjesta Keith Schembri kien bagħat għalih minn tal-inqas darbtejn fl-uffiċċju tal-Prim Ministru sabiex jinformah dwar rapporti konfidenzjali tal-FIAU li jimplikaw li Chief of Staff ħasil ta' flus. Skont il-bord tal-inkjesta dan juri li kien hemm indħil dirett u suspettuż minn Keith Schembri fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar l-irwol tiegħu fil-Panama Papers u din l-imġieba hija kundannabbli.